Il-fatt li Soldanis qatagħha li jippubblika l-ktieb kif xtaqu minkejja n-noti negattivi taċ-ċensur. F'għajnejk Soldanis isir kittieb kuraġġuż? Mela, Soldanis hemmhekk jidher kuraġġuż ħafna. Isu qed jisfida dan lill-ordni. Jiġifieri l-ewwel parti hemmhekk Soldanis huwa kuraġġuż immens. Imma xi ġara dan? Ġara li meta ġie Ruma għamel dak li qallu l-Papa, jiġifieri talab skuża. Allura, x'ħajamel dan? Tant integra ruħu mal-ordni issa, tant sar ħabib mal-ordni, tant l-ordni kienet laqat l-apoloġija tiegħu, illi anka sar issa bibliotekarju, għara kemm jiġifieri dan sar ħabib tal-ordni.